L-iskola sekondarja Verdala tal-Kulleġġ Santa Margherita f'Bormla ilha ttella l-wirja annwali tagħha mindu nfetħet f'nofs is-snin 80 u din is-sena ntagħżlet it-tema tal-Belt Valletta bħala l-Belt Ewropea tal-Kultura. L-istudenti ttieħdu fuq bosta żjarat fil-belt sabiex iħejju lilhom infushom aħjar għall-wirja kemm teħita ritratti kif ukoll taħdidiet f'binjiet u postijiet storiċi. Kejdin Ketkuti, student tat-tielet sena fis-sekondarja, tarfilna xejjew l-istudenti tal-Istudji Ewropej brabta mal-belt. Deċidejna li nagħmlu proġett fuq il-Valletta 2018 peress li din is-sena ġiet li hija l-European Capital of Culture. Għamilna xi ftit proġetti storiċi u anke kif tinsab il-belt il-ġurnata tal-lum. Eżempju għamilna is-salib tal-kavallieri li ġie mogħti mill-Ġermaniżi, għamilna libsa tradizzjonali li jilbsu fil-karnival bis-salib ukoll tal-kavallieri. Dan apparti l-ħejja mudell tal-belt forma ta' gradilja bħalma pjanta Francisco Lapparelli u proġetti brabta mal-qorti u rebranding tal-Valletta 18 fuq il-flotta tal-Air Malta. Studenti minn 17 suġġett ieħor ħejjew għatta proġetti blaqti speċjalizzati dwar il-Belt Valletta, fosthom anki fit-teknoloġija. Jay Ketkuti u Gareth Desira tkellmu magħna dwar il-proġett tagħhom brabta mal-parkeġġ fil-belt. Biex il-Belt Valletta baqgħet relevanti u moderna, qegħdin bħala teknoloġija ġodda u waħda mit-teknoloġija li timplementaw bħalissa hija l-parking sensor. Meta karozza tgħaddi taqrak u fuq il-mobile tgħidlek fejn hemm parking u aħna kif stajna provajna bl-vitrin, provajna nipprogrammawha u nirnexxinna. Meta jkun hemm il-karozza fuq is-sensor tiġi parking not available. Meta tiġi il-karozza ma tkunx fuq is-sensor, tiġi parking available ħanori. Sabiex jikber l-għarfien dwar il-Belt Valletta, Alizea Spiteri u Chelsea Atanti, studenti tal-ġeografija, ħejjew kwizz għall-viżitaturi tal-wirja. Din il-logħba għandna 10 karti li fihom hemm naqra informazzjoni fuq ċertu postijiet ġol-belt li issa jisom ġew irristorati ħafna minnhom. Hawnhekk għandna 6 answers ishom, trid tistudjhom, trid tiftakarhom bl-amment u hawnhekk għandna questions tagħmel id-damma u n-numru li ġitu nistaqsu dik il-mistoqsija. Mbagħad jekk tirbaħ għandek ħelwa. Ma setax jonqos li l-studenti tal-arti jipparteċipaw fil-wirja tpinġi ta' xeni mill-belt. Nicole Plantu u Jasmin Vella elaboraw magħna dwar l-għażla tax-xena u x-xogħol li ħadu fuq tpinġijiet tagħhom. Għażil din ix-xena għax minn dejjem toġobni knisja biex tpenġiha u qed ħanħu ċans u ħanipprova npenġi lilha. Użajt oil pastels maħlul bil-white spirit u bekk ġi dal-istil. Għażil din ix-xena xi jogħġbuni daw it-tip ta' affarijiet daw il-bars fis-side street tal-belt u hekk. Użajt chalk pastels u watercolor biex għamilta. Il-wirja, ikkoordinata minn grupp ta' 5 għalliema mmexxija mis-Sinjura Rita De Battista, hija miftuħa l-pubbliku sal-ġimgħa li ġej bejn 9 ta' filgħodu u s-sieta wara nofsinhar.